L-4 wara nofsinhar il-Partit Laburista nieda konsultazzjoni interna fuq il-konsultazzjoni pubblika li nieda l-Gvern dwar impjiegi ta' kwalità ogħla fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità. L-istess konsultazzjoni ser twassal għall-introduzzjoni ta' benchmark ġdid li jiffaċilita l-aċċess għall-impjegati bil-ħiliet meħtieġa fl-industrija kif ukoll taħriġ u assessjar obbligatorju. Minn din il-konsultazzjoni interna l-Partit Laburista ser jippreżenta s-sottomissjonijiet tiegħu lill-Gvern biex ikunu parti mill-konsultazzjoni pubblika. Il-konsultazzjoni pubblika tal-Gvern dwar il-proċedura ġdida bl-isem impjiegi ta' kwalità ogħla fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità tintroduċi taħriġ u assessjar li huma maqsuma f'żewġ fażijiet. Fl-ewwel fażi l-applikant jeħtieġ jagħmel korsijiet osra u bażiċi fil-customer care, fil-prodott turistiku Malti u fl-Ingliż għall-ospitalità u jikseb pass fit-testijiet tagħhom. Irid jikseb ukoll pass f'test ta' profiċjenza tal-Ingliż, kif ukoll jikseb pass fit-test assoċjat mat-tip ta' xogħol li jkun irid jaħdem fih f'pajjiżna. Wieħed jista' jagħmel dan online u pass ikun jista' jgħaddi għat-tieni fażi. Fit-tieni fażi l-applikant jeħtieġ joqgħod qallu jgħaddi minn intervista li ssir bl-Ingliż u minn test prattiku marbut max-xogħol u l-irwol li japplika biex jaħdem fih f'pajjiżna. Dawn isiru f'Malta ġewwa l-faċiltajiet tal-ITS u jsiru direttament mal-applikant.